Xi kultant il-qaddisin joħorġu b'xi kelma qawwija ħafna fenna fien. F'moħħi għandi lil San Franġisk tas-Sisi illi lill-flus isejħilhom il-ħmieġ tax-xitan. Tgħid għaliex jgħid hekk, San Franġisk kien jaf bħala bin negozjant illi bla flus kif jgħid il-Malti la tanna u lanqas bus. Għaliex jasal f'ċertu mument tal-ħajja issejjaħ il-flus ħmieġ tax-xitan. Inselmilkom u nistedinkom għal 252 riflessjoni 3 minuti tal-Patri. Ovvjament San Franġisk kien jaf bl-importanza tal-flus u kif edna bla flus la tanna u lanqas bus. Imma forsi Franġisku fehm illi hemm diversi tentazzjonijiet li jistgħu jġibu il-flus. Tista' titwieled fil-qalb tagħna kilba għall-flus, tant illi nrawmu fina ir-reba. Kollox naraw kollox flus kif ngħidu bil-Malti u jista' jkun fid-dawl tal-Vanġelu tal-ħadd li ġej illi nkunu lesti aktar naqdu lill-Alla flus milli lill-Alla il-Missier ta' Sidna Ġesu Kristu. Hemm riskju fil-ħajja ta' kull bniedem illi l-flus isiru Alla u biex ikonna dejjem aktar u dejjem aktar u dejjem aktar ninsew kollox. Ninsew il-ġmiel tal-familja, ninsew is-sabiħ illi jkollna ħin ma' dawk li nħobbu u naħdmu biex dejjem ikonna aktar. Hemm riskju ieħor ukoll illi meta il-flus isiru Alla tagħna niġġustifikaw kull aġir, kull deċiżjoni tajba imma spiss inqas tajba biex nagħmlu il-flus. Mhux ta' bxejn li fid-dinja tal-lum nitkellmu spiss fil-pajjiżi kollha tad-dinja mill-korruzzjoni, mis-serq, mill-qerq, mill-inġustizzji li jsibu l-eruq tagħhom propju din ir-reba għall-flus. Il-flus li huma strument tajjeb biex ngħixu il-ħajja tagħna ta' kuljum, allura kif jgħid San Franġisk tas-Sisi verament isiru il-ħmieġ tax-xitan. Bil-parabola tal-amministratur diżonest, Ġesu jfakkarna illi ma nistgħux naqdu lill-Alla u lill-flus. Parabola kelma ta' Ġesu, kelma ta' San Franġisk illi forsi jistgħu jgħinuna nagħmlu eżami ta' kuxjenza. Minnu dak Alla li nħobbu u naqdu. Il-missier ta' Ġesu, missier il-ħniena, jew il-flus. Inselmilkom u l-mulej jagħtikom is-sliem tiegħu.